Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Inti għandek xi annimali d-dar? L-annimali jistgħu jkunu l-akbar ħbib tagħna. Però l-annimali għandhom bżonn min jieħu ħsiebhom. L-annimali tista' tgħid li qishom aħna. Għandhom bżonn jieklu, jixorbu, x'imkien fejn jorqdu, jagħmlu l-eżerċizzju u fl-aħħar nett xi ħadd li jħobbhom. Mela lura jekk inti qed trabbi xi annimal huwa dmir tiegħek li tieħu ħsiebu sewwa. Zizi u sħaba qed jilagħbu logħba. Araw ftit kif inhi din il-logħba. Mela xi ħadd minnhom iqum bil-wieqfa u jagħmel ħoss ta' annimal. U sħabu jridu jippruvaw jaqtaw x'jismu l-annimal. Baba qamet bil-wieqfa u Donna se tagħmel ħoss. Ħanaraw min se jaqta' l-ħoss. Intom ma naftuh dak il-ħoss? Liema annimal jagħmel l-istess ħoss li għadha kif għamlet baba. Nunu donnu jaf. Intom tafu? Ekku, il-kelb jimbaħ wuff wuff. Ħanerġgħu nisimgħuh. Issa jmiss lil Nunu jagħmel ħossu. Għaraftuh dan il-ħoss? Kelb żgur mhux, għax ġa nafu x'ħoss jagħmel il-kelb meta jimbaħ. Tajt x'annimal hu dan? Kika Donna taf. Ħanaraw Kika x'annimal jagħmel miaw miaw. Il-qattus, iva, veru. Il-qattus innewwaħ. Ħanerġgħu nisimgħuh flimkien. Ejja naraw l-aħħar waħda għamlilna ħoss inti tetu. Qed tarfuh? Nunu Donnu qed jarfu dan il-ħoss? Ekku Nunu, dan hu l-ħoss li jagħmel l-asfur meta janni. Ħanerġgħu nisimgħuh flimkien. Barra l-qattuża tiegħi Pina għandu wkoll kelb. Tafu x'jismu? Gigi. Pina u Gigi imorru tajjeb ħafna flimkien. Gigi qatta ħafna ħin miegħi u huwa l-akbar ħabib tiegħi. Lena ta' Gigi meta jmur xi mixja fil-kampanja. Bekk ikun qed jagħmel ftit eżerċizzju. Il-klieb kollha jħobbu jmorru jimxu. Qabel ma nitlaq, nara li nieħu miegħi ċ-ċinga biex hekk Gigi jibqa' miegħi u ma jaħrablix. Noħroġ miegħi wkoll borża biex jekk ħammeġ niġbru fil-borża u narmija f'bin apposta. Bekk inżomm ambjent nadif. Id-dar nieħu ħsieb li Gigi jkollu plattina bl-ilma u plattina oħra bl-ikel. Gigi jkoll ikel apposta l-klieb. U meta jkun bravu, nagħtih xi ħaġa tajba wkoll. Gigi tajtx kemm iħobb jilgħab u nqattaw ħafna ħin nilagħbu flimkien. U mbagħad meta jsir il-ħin biex imur norqod, Gigi jiġi ħdejja u jorqod fil-kaxxa tiegħu. Tfal, qabel nażlu annimal biex joqgħod magħna d-dar, importanti li naraw li għandna biżżejjed ħin biex nieħdu ħsibu sewwa. Il-kelb jimbaħ. Il-qattuża tnewwaħ. L-asfur janni. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa